Damien Mikallef ta' 31 sena minn ħaddingli u għal-14 il-vitma ta' inċident ta' traffiku din is sena u raba u motor. motur. Mikallef miet matul il-lejl ta' bejn il-ġimma u s-sib taħt il-mini li għaddu meħdejn l-Universita f'taqro. Kien għal-ħabta ta' s-satin u ta' fil kien il-polizija ġew li fit-triq mi kien vassalli seħ inċident ta' traffiku taħt il-mini. Mal l-polizija waslu fuq post u ma' sabu motor ta' tip Honda imkaxkar mal-art u s-sewi post Mill-lowest ħarriċ li għamlu l-polizija jirriżulta li mikallef kien ġej mid-direzzjoni ta' San Ġiljan xaktarx biex jaqbat it-tri lejn haddingli. E kif wasal f'nofs il-mina, skidja, tilef il-kontroll tal-motor u ħabat b'impat għawi mal-koxċa tal ħajt tal-mina bil-konsegwenza li spicċa tarmi fuq il-motor u tkaxkar għal diversi metri. Mikallef ġi ċertifikat mejet fuq post minn tabib li mar ittieħ l-ewel Bil-kas kien informat il-Maġistrat tal-Assa Dr. Antonio Mizzi fejn ħatar diversi esperti sabiex jassistuħ fl-inkjesta. E kif l-investigazzjoni tal pulizija dwar dan l-inċident fatali għadu maddejjin, il-komunità ta' ħaddingli tinsab ix-xukkjata Presidenti Dinglin jgħidu l Favorite News li mikallef minn dejjem kien direttant tal-moturi u dan jiġduh ir-ritratti li wieħed isib fil-Facebook tiegħu.